Il-proċess tal ażla għal kariga ta' assistent tal-pulizija kien ivizzjat skandlu ieħor li joħroċ mill-perjodu li fih Lorenz Kutajar kien fit-tmexxija tal-korp tal-pulizija. Skont il-Times, l-Ombudsman sab li l-proċess tal-2016 għal-promozjonijiet kien wieħed effizzjate, per rapport jindika l-Komissarju meċa proċess li imbidel f'teatrin. Fil-fat, l-Ombudsman li l-eks Komissarju tal pulizija Lorenz Kutajar fl-azdatijaw e-favoreċa ċerti individwi fuq oħrajn u l-proċess li meċa Kutajar kien deskrit pala ujħed daħq għalix għazel l-minjati promozjoni għab ta' fiduċja personali. L-Ombudsman wasal għal din id-deċiżjoni wara kas li feta il supretendent Raymond Danastase wara li dan tal-aħħar twarrab mit-ċans li l promozzjoni anke jekk rekord impekkabli fuq 40 sena servizz fil-korp. L-Ombudsman għal li saba li jifem kif b b'servizz ta' snin kim mar da fil-proċess. Danastaze, li kien rapprezentat mill avukat David Bonello, issa se jitħallas 15.000 euro għal danni morali mill-Korp tal-Polizija bil-Partit Nazjonalista jgħid li dan kien każ ieħor li jikkonferma l-inġustizzjoni li qed isiru minn Gvern Laburista. L-Ombudsman innota li huwa inkwetanti ħafna li wieħed mill-persuni li jenata promotion Mario Tonna kien iffaċċja sensiela ta' proċeduri dixxiplinari kif ukoll każ kriminali li fih stabħati. Użiet jgħajt li tonna mhux biss japplika l promozzjoni meta kellu jkun skwalifikat awtomatikament iżda promos promoss għal sopretendent umbat għal-assistent kommissarju fizz min sena